Il-ġurnalist Godfrey Grima jispjega ma' One News li matul l-aħħar snin Malta saret ta' ftit nies u għalhekk jifhem l-għajta tal-Partit Laburista Malta tagħna l-koll. Fl-opinjoni tiegħi trid tabbinata ma' partijiet tal-filosofija li ilha tinbena fil-Labour Party minn mindu Joseph Muscat Hover. Jekk tara x'kienu daw il-valuri li ħareġ bihom Joseph fil-żmien kemm leader. Issi pereżempju inklusività xi ħaġa li mhux biss jidher li hemm għall-Labour Party ma jipprattika. Issib id-dar naturali ta' kull min irid il-bidla. Grima elenka wkoll il-valuri l-oħra li beda jħaddan il-Partit Laburista fosthom l-istmerrija l-klikek għall-korruzzjoni, għan-nuqqas ta' effiċjenza u għall-ħela. Dawn huma l-valuri li taħaddan il-Partit Laburista llum u l-slogan elettorali tiegħu iżidlu l-kredibilità għal Godfrey Grima. Jekk taqgħadhom ma' Malta tagħna l-koll, tifhem iktar malajr u żidlu l-kredibilità l-Labour Party xi jgħid. Tal-istess opinjoni ċ-chairperson tal-Fondazzjoni Ideat Carmen Sammut illi qalet li l-slogan tal-Partit Laburista jagħmel ħafna iktar sens meta tara dak li kienet titkellem fuq il-mexxej Laburista Joseph Muscat matul dawn l-aħħar snin. Slogan ma jfisser xejn jekk ikun miftum mis-sustanza u naħseb illi matul dan l-aħħar snin il-Partit Laburista prova jagħmel outreach mhux biss ma' setturi diversi tas-soċjetà ma' soċjetà ċivili manka fuq in-nies li hemm fuq il-platform tiegħu li għandhom perspettivi differenti imma li qegħdin hemmhekk u li jaqgħodhom hemm aġenda komuni. Din l-għajta qalet Carmen Sammut tinterpreta bħala għajta favur il-bidla li jeħtieġ pajjiżna. Dan is-slogan qiegħed huwa mera ta' dak li qed jiġi fis-soċjetà, din xenqa jew xewqa li hemm fis-soċjetà għal bidla fil-mod ta' kif issir il-politika.